Is-St. John Ambulance and Rescue flimkien ma' Coast Clear, Calypso Sabakwa kif ukoll ħaddiema mill-Forzi Armati ta' Malta u l-Protezzjoni Ċivili organizzaw attività ta' tindif tal-bajjiet u taħt l-ilma fiċ-Ċirkewwa bilan li jippromovu r-responsabilità ambjentali. Din saret bħala parti minn proġett ta' 20,000 euro minn fondi tal-iskema tal-Voluntary Organisation Project Scheme amministrati mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Il-proġett jinkludi x-xiri ta' vettura ta' salvataġġ innovattiva u speċjalizzata għal salvataġġ kostali bil-ħabel u fl-ilma. Dan it-tamir jista' jintuża wkoll f'każ ta' arar. Bil-flotta li tinkludi trakkijiet ta' tifi ta' nar, vetturi dajjes ta' miru volontiri mħarġa, is-St. John Ambulance and Rescue tassisti regolarment lid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'emerġenza bħal nirien kbar, operazzjoni ta' search and rescue u salvataġġi fuq il-baħar. Din il-vettura għal daqstan se tkun kruċjali biex jiġi offrut servizz aħjar. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Ġulja Farrugia ringrazzjat lis-70 volontier li ħadu sehem f'din l-inizjattiva li jagħtu ħinhom u l-enerġija tagħhom biex jgħinu fil-preservazzjoni tal-ambjent u saħqet li għalhekk l-organizzazzjonijiet volontarji għandhom ikollhom l-għodda neċessarja biex jaħdmu. L-għadiet volontarji jafu jkunu kreattivi wkoll kif jingħaqdu flimkien. B'fondi li ħadu mill-iskema tal-VOPS matul din is-sena, is-St. John Ambulance and Rescue Corps investew b'van illi permezz tiegħu setgħu jakkombinaw ukoll li jagħmlu ħidma fuq il-baħar biex jiġbru skart li jkun intrema. Inaqdu b'kollox 3 għaqdiet volontarji f'din il-missjoni, aktar minn 70 volontier differenti b'nofs tunellata ta' skart li inġabru.